Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg laqa lill-istudenti li matul il-ġurnata ta' tnejn iċċelebraw il-gradwazzjoni tagħhom mill-Università ta' Malta dan kif komplew il-baskets tradizzjonali fejn spikka il-ferħ ġenwin ta' dawn iż-żgħażagħ. Fost dawk li gradwaw kien hemm l-istudenti li temmaw il-kors tal-farmaceutika kif ukoll it-terapisti. Dan fil-waqt li anke l-istudenti tal-European Studies organizzaw basket separata. Waqt li feraħ li dawn l-istudenti, Alex Borg awguralhom għall-futur tagħhom sew jekk ser ikomplu bl-istudji u anke dawk li deħlin fid-dinja tax-xogħol fl-oqsma rispettivi. Din is-sena qed jiggradwaw b'kollox 1718 student mill-Università ta' Malta, numru li fi kliem l-Università stess qed ikompli jikkonferma x-xogħol kbir li jsir minn din l-ogħla istituzzjoni edukattiva f'pajjiżna. B'kollox kienu 657 l-irġiel li gradwaw fil-waqt li kien hemm 1057 mara. 257 minn dawn l-istudenti gradwaw mill-Fakultà tal-Ekonomija u l-Accounts, 193 mill-Fakultà tal-Arti, 186 fix-Xjenza u 169 mill-kors tal-Liġi. Dan fil-waqt li 20 ta' studenti oħra gradwaw mill-korsijiet l-oħrajn li toffri l-Università.